Ir-roħs fil-prezz tal-gass imħabbar fl-aħħar jiem mhux biss jolqod b'mod pożittiv lill-familji li jista' igawdu minn l-orħos prezz f'4 snin, iżda kkummentaw b'mod pożittiv dwaru wkoll is-sidin ta' ristoranti. Ovvjament kull traħħis li jiġi fil-kontijiet huwa most welcome. Bħalma kienu raħsu kontijiet tad-dawl kellu impatt pożittiv fuq il-cash flow tagħna, l-istess ħaġa kull traħħis li jista' jeżisti. Ovvjament it-trik tan-negozju llum hija l-cost control, allura kull tnaqqis fuq dak il-bottom line fuq l-ispejs jagħmel is-settur tagħna iktar sostenibbli bażikament. Paula Bela, President tal-GRTU, ukoll qasam l-istess ħsibijiet. Ovvjament huwa element mill-kost tagħhom. Inti meta jkollok il-kost dejjem jonqos huwa dejjem apprezzat. Taf inti fil-ristoranti mhijiex il-materja prima, imma huwa prodott essenzjali li jintuża fil-ħaddim tagħhom. U allura, ovvjament, ikunu aktar kompetittivi. Sit ir-restorant gawdi wkoll mill-fatt li l-konsumatur li ra ċilindru tal-gass tad-dar tiegħu jorħos b'euro u nofs se jkollu iktar flus fil-but. Dan anke għax dan ir-roħs isegwi dak fit-tariffi tal-enerġija. Awtomatikament iktar ma jkollhom flus fil-but, iktar għandhom spending power il-klient, jiġifieri hawnhekk il-concentration tagħna u jgħat fis-sawt, jiġifieri ovvjament iddependi ħafna mid-domestic tourist mill-Malti prattikament għax lukandi għaw isfel pratikament mawx, jiġifieri iktar ma jkollhom cash in hand il-klijenti tagħna ovvjament iktar jkollhom spending power li huwa welcome għalina restaurants. Dan kollu se jkun imsaħħaħ bil-fatt li l-prezz mhux biss raħas, iżda għal darb'oħra se jkun stabbli għal diversi xhur. U hija anke stabilità fil-prezz hija importanti għal setturi li tirrappreżenta l-GRTU. U sa fejna fin dan huwa għal 3 xhur li se tidħol anke biċċa mix-xitwa u naħsbu li b'dan il-prezz kif għadlek qabel il-konsum jaf jiżdied u allura il-distributuri tagħna jiżdiedulhom il-beħ.